Acani program e titua salir com iniciativa do Parlamento Europeu. Jina Nicole Buġeja nsellim lakun l-aqal program l-Ewropej. Issa l-qed noqorbu lejn tmiem din is-sena ser niddedikaw il-program tal-lum sabiex nagħtu ħarsa qasira lejn l-aħħar aħbarijiet ewlenin li seħħew matul din is-sena b'rabta mal-Unjoni Ewropea. Nibdew billi naraw kif il-membri tal-Parlament Ewropew fix-xhur li għaddew adottaw riżoluzzjoni dwar iż-żieda fil-prezz tal-ikel fejn huma talbu sabiex isir investiment qawwi fl-agrikoltura, fl-akwakultura, fl-iżvilupp rurali u fil-kummerċ agrikolu fil-pajjiżi li qed jiżviluppaw. Id-dettalji fis-servizz. Fl-ewwel nofs tas-sena l-membri tal-Parlament Ewropew adottaw riżoluzzjoni dwar iż-żieda fil-prezz tal-ikel li titlob investiment fl-agrikoltura, fl-akwakultura, fl-iżvilupp rurali u fil-kummerċ agrikolu fil-pajjiżi li qed jiżviluppaw. Permezz ta' din ir-riżoluzzjoni, il-Parlament enfasizza n-natura fundamentali ta' dritt tal-ikel u l-ħtieġa li jittieb l-aċċess għal kulħadd u f'kull żmien għall-ikel suffiċjenti li jwassal għall-ħajja attiva u b'saħħitha. Fid-dinja 2 biljun persuna għadhom jgħixu f'faqar kbir u 850 miljun persuna huma nieqsa mill-ikel kuljum. Il-Parlament talab ukoll għal żieda urġenti u sostanzjali fl-investiment fl-agrikoltura, fl-akwakultura, fl-iżvilupp rurali u fil-kummerċ agrikolu fil-pajjiżi li qed jiżviluppaw u li jiffoka fuq bdiewa f'qar u bidja fuq skala żgħira. Suġġetti ieħor importanti li jiddiskuta l-Parlament Ewropew din is-sena kien jitratta l-bżonn ta' direttiva ġdida sabiex tiġi eliminata d-diskriminazzjoni u tiżdied l-ugwaljanza fl-Unjoni Ewropea, speċjalment fid-dinja tax-xogħol. F'Mejju li għadda l-Parlament Ewropew iddiskuta l-bżonn ta' direttiva ġdida sabiex tiġi eliminata d-diskriminazzjoni u tiżdied l-ugwaljanza fl-Unjoni Ewropea, speċjalment fid-dinja tax-xogħol. Il-membru parlamentari Ewropew Elizabeth Lynn qalet li l-liġi hija effettiva biss meta ċ-ċittadini jafu x'huma d-drittijiet tagħhom u jista' jkollhom aċċess faċli għall-qorti. Naraw issa kif fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-Unjoni Ewropea għamlet pagamenti li ammontaw għal 3 miljun euro lill-awtoritajiet Maltin u Portugiżi. Dan l-ammont ingħata bil-għan li jiġu mejjuna aktar minn 1500 impjegat Portugiż u 700 impjegat Malti li tilfu xogħolhom sabiex dawn il-ħaddiema jiġu mejjuna jmorru lura fid-dinja tax-xogħol malajr kemm jista' jkun. Fl-ewwel nofs ta' din is-sena, l-Unjoni Ewropea għamlet pagamenti li ammontaw għal 3.1 miljun euro lill-awtoritajiet Maltin u Portugiżi mill-Fond Ewropew tal-Aġġustament tal-Globalizzazzjoni. Dan l-ammont jinkludi 2.4 miljun euro bilan li jgħinu lill-aktar minn 1500 impjegat Portugiż li kienu jaħdmu fis-settur tal-vetturi biex imorru lura għax-xogħol malajr kemm jista' jkun u 681,000 euro oħra għal kważi 700 impjegat Malti li tkeċċew mix-xogħol tagħhom fil-qasam tat-tessuti. Issa ser nagħtu ħarsa lejn xi attivitajiet lokali li jagħmlu parti mill-attivitajiet organizzati fl-okkażjoni tas-Sena Ewropea għad-dialogu interkulturali. Wieħed mill-isbaħ proġetti huwa dak intitolat Minn fejn int u jikkonsisti f'installazzjoni fotografika fil-Belt Valletta. F'Ottubru li għadda rajna kif l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew nieda proġett interessanti f'Misraħ il-Ħelsien il-Belt Valletta bħala parti mill-attivitajiet li seħħew għas-sena tad-dialogu interkulturali. Il-proġett li msejjaħ Minn fejn int kien jikkonsisti f'installazzjoni fotografika ta' Norbert Francis bl-iskop li ġiegħel lil kull min ħares lejn dawn ir-ritratti jistaqsi lilhom nifsu dwar il-fattizzi fiżiċi tal-poplu Malti. Skont l-artist, din il-biċċa xogħol hija maħsuba biex tqanqal mistoqsijiet dwar l-identità u l-komplessità li teżisti meta wieħed jipprova jqabbel aspetti fiżiċi mal-kultura. Julian Vassallo, kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta, spjega li s-sena dialogu interkulturali inftehmet b'modi diversi f'pajjiżi differenti tal-Unjoni Ewropea skont ir-realtajiet li qed jesperjenzaw ir-raġuni tal-Unjoni.
Infakrek li qed issegwi l-Ewropej. Fil-programm tal-lum qed nagħtu ħares għalejn aħbarijiet marbuta mal-Unjoni Ewropea li seħħew fl-2008, is-sena li waslet biex tintemm. Ser naraw kif il-Parlament Ewropew indirizza l-problema tal-impjieg illegali meta tfasslet proposta li għandha l-għan li tipprojbixxi l-impjieg illegali ta' persuni minn pajjiżi terzi billi żżid is-sanzjonijiet minimi. Din is-sena rajna wkoll numru ta' żviluppi f'dak li għandu x-xaqsa mal-immigranti regolari, apparti l-aħbar tajba li ntlaħaq ftehim ma' xi pajjiżi Ewropej dwar il-burden sharing, l-Unjoni Ewropea faslet proposta li timmira li tipprojbixxi l-impjieg illegali ta' persuni minn pajjiżi terzi billi żżid is-sanzjonijiet minimi. Il-mira ta' din il-proposta hija l-ħarsin ta' drittijiet tal-ħaddiema. L-istituzzjonijiet Ewropej jixtiequ fl-aħħar mill-aħħar iwaqfu mekkaniżmu li jippermetti lill-ħaddiema sfruttati biex jippreżentaw il-menti kontra l-ħaddiema tagħhom stess. Barra minn hekk, immigranti illegali li jikkoperaw ikunu jistgħu jibbenefikaw minn permess temporanju ta' residenza. Fl-aħħar nett ngħaddu issa l-storja dwar il-Premju Sakharov li din is-sena ntrebaħ mill-attivist politiku Ċiniż Hu Jia. Lejn l-aħħar tas-sena tħabbar ukoll ir-rebbieħ tal-Premju Sakharov l-attivist politiku Ċiniż Hu Jia. Hu Jia huwa attivist ta' drittijiet tal-bniedem kif ukoll dissident fil-Repubblika ta' Ċina u ġġieled tan-numru ta' kawżi inkluż dawk għall-ambjent l-HIV/AIDS u talba biex issir inkjesta uffiċjali rigward il-massakru li sar fi Pjazza Tiananmen fl-1989. Dik kienet ġabra tal-aħbarijiet li seħħew din is-sena b'rabta mal-Unjoni Ewropea, partikolarment mal-Parlament Ewropew. Bħal dejjem, int tista' ssir taf aktar dwar l-Unjoni Ewropea billi tagħmel kuntatt dirett mal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew fuq in-numru tat-telefon 21-23-5075 jew billi tibgħat email fuq epvalletta@europarl.europa.eu. Qabel nagħlaq il-programm nixtieq nirringrazzja lill-isponsers tiegħi li huma Kukaj ta' The Warehouse ta' Sliema l-Ħwejjeġ, lill-Marja Kutajra l-makeup u Roberta minn Shine On Hair Studio għal xari. L-Ewropej huwa programm kofinanzjat mill-Parlament Ewropew u jixxandar kuljum bejn it-tnejn u l-ġimgħa qabel l-aħbarijiet prinċipali ta' 8:15, b'repetizzjoni wara l-aħbarijiet tal-11 ta' filgħaxija u b'repetizzjoni oħra fis-6:30 ta' filgħodu. Infakrek li l-Ewropej jintwera wkoll ta' kuljum fuq is-sit www.ewropej.com. Il-kumplement tas-serata tajba. Narakada!